Żgħażagħ li għandhom l-interess fil-lingwi se jkollhom l-opportunità jiskopru d-dinja ta' traduzzjoni permezz ta' skola tas-sajf fuq 4 ijiem b'isem ta' Tratra organizzata mid-Direttorat Ġenerali għat-Traduzzjoni tal-Uffiċċju tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Tkellimna mal-uffiċjal David Schembri dwar l-iskop tal-kors li se jkun blaħlas u għal min intenzjonat. Il-kors huwa għal żgħażagħ li jew qegħdin jew spiċċaw is-sixth form jew inkella fl-ewwel sena università, jiġifieri dawk li twieldu bejn l-2006 u l-2009. Ħajkun twil 4 ijiem mill-10 ta' filgħodu sa 3 ta' wara nofsinhar u se jsir f'Dar l-Ewropa il-Belt Valletta. Se jsir bejn l-14 u 17 ta' Lulju. Dan il-kors huwa finanzjat mill-Kummissjoni Ewropea taħt il-programm Erasmus Plus u huwa parti mill-programm tal-Juvenes Translatores li hija kompetizzjoni li ssir kull sena biex tħeġġeġ liż-żgħażagħ jippruvaw it-traduzzjoni. Malta dejjem tieħu sehem u kull sena jkollna rebbieħ. Taħdidiet minn tradutturi li jaħdmu fuq oqsma differenti, pereżempju traduzzjoni tal-Unjoni Ewropea, traduzzjoni letterarja, traduzzjoni tal-poeżiji u traduzzjoni awdjoviżiva. U apparti minn hekk u dan huwa l-punt il-forte tiegħu huwa li ħajkollhom ċans iż-żgħażagħ li qegħdin jieħdu sehem jipprattikaw it-traduzzjoni huma stess bl-għajnuna tiegħi kif ukoll tat-tutors l-oħrajn. Għal aktar tarif dawk interessati jistgħu jibgħatu email fuq dgt-valletta@ec.europa.eu.